ħajna xogħol grafina u llum ħanamilkom ġiex riċetti billi nużaw il-blue summer crab. Dan huwa granch li qed jitfaċċa ħafna fl-Pratana issa, emigra mill-Oċean Indjan, għadda mill-Kanal ta' Suez u wisset jinfirex mal-ipra tal-Mediterran u ħafna wkoll madwar Malta. Ir-riċetti li ħanagħmel huma riċetti bażiċi, huma riċetti li tużaw ingredjenti li ssibu faċilment id-dar. U l-ewwel ħaġa li ħanurikom hija kif tippreparaw il-blue swimmer crab. Dan huwa granch fejn bħalkull granch lobsters u dak tip ta' shellfish irid jew jitgħallaq jew inkella bil-fwawar. Li tużaw l-ewwel ħaġa nagħmlu li nagħtu t-toma l-ilma. Mela, għandna lumi tistgħu tużaw li tridu. Ma importanti li tużaw ċertu citrus biex inti dejjem tagħti dik it-toma speċjali lill-granċijiet tagħkom. U għandi wkoll naqra felfel u nistgħu nibdew importanti li taqtawhom kbar u mhux żgħar. Sowa hemm il-felfel hemmhekk. L-lumija. Jien ukoll nitfa' naqra l-arinċ. Dan bil-Franċiż jgħidu l-cod bouillon li huwa likier biex issajjar il-shellfish. Sowa jiena ħanitfa' wkoll naqra ginger u naqra thom. Mela dak huwa il-cooking likier tagħna. Kif tistgħu taraw dal-granċ il-blue swimmer crab jew bil-Latin Portunus segnis għandu lawn blu. Ukoll għandu ġiex flippers wara li dawn huma signifikanti ma' dal-granċ. Jiġifieri meta jekk tmorru tixtruh fis-suq tar-raħal jew mingħand tal-ħut, dawn huwa mod ta' kif taraf dal-granċ. Issa minn hawnhekk hawnhekk kif għadtilkom għandna l-majali, tfajna t-tom, tfajna il-basal, sa kif rajtu kol jina ħallejtom bil-qoxra. Meta inti ħatamel dat tip ta' jgħadulu cooking liquor, memx għalfejt neħħom fil-qoxra, xil qoxra mħafna ħafna toma. Iżda importanti li ovvjament jinħasel kollox. Mela, dal-granċ ma tantx itum, importanti li l-ilma jkun jali, issa daw aħna ġibnihom friski, imma kif qed taraw issa huma mejta. Mela, il-mod uman ta' kif toqtol dan il-tip ta' granċ li tagħmel huwa meta tixrihom, tmur id-dar, timla vaska bl-ilma u bis-silġ, titfaħħom fih għal 20 minuta u bil-mod il-granċ jorqod u mbagħad imut. Dan huwa mod uman ta' kif issajjar kollox, mhux il-granċ biss. Mela issa ħanibdew nitfgħu il-granċ, sowa importanti li tipprovaw li l-granċ li ħassajru jkun kollu indaqs. Għax hekk isir kollu l-istess. Ma jkollokx partijiet li jsiru ftit jew partijiet li jsiru ħafna. Sowa, fajtom. U kif ħataraw issa mill-ewwel kif il-granċ imiss lil majali, il-granċ ħajinbidel aħmar. Ħanagħmlu l-ewwel riċetta bil-blue swimmer crab. Issa ħanagħmel tinħobbu plattaġin bir-rizzi. Rizzi huwa tip ta' laħam milħa, għandek il-granċ li huwa ħelu u daw flimkien imorru tajjeb ħafna. Il-bażi ħajkun hemm ta' l-olju, iżda huwa vera sempliċi u tista' tagħmlu literalment bl-ingredjenti li ssib id-dar. M'għandekx komplikazzjonijiet, huwa kollox faċli and straightforward. Mela ħa nurikom kif nagħmel il-bażi ta' dan il-platt. Ħaġin. Mela hawnhekk għandna taġen, ħanitfgħuh fuq nar baxx, sowa u ħanitfgħu naqra extra virgin olive oil. Issa importanti li meta tagħmlu dan it-tip ta' salsa it-tom ma jinħaraqx. Importanti ħafna jiġifieri għax inkella jekk jinħaraq isir mor. Jiġifieri ħanitfa' naqra tom hemmhekk fa' kemm trid. Fim tisaj ħajkun nar riċetta imma inħobb ħafna tom. Stajt ħafna tom, noħbu min irid jista' jimxi magħna. Mela aħna għandna tom u kif tisimgħu jibda jsir baxxilu għax iż-żejt inti kif ħadd titfi t-taġen dak ħajibqa' jsir. U kif għadna ma rridux
li jisir wis. U dak jena tfejtu, ħallejnieh bisħana tiegħu stess iżda mhux fuq in-nar. U issa ħanibdew naqtaw l-affarijiet li għandna bżonn miegħu. Mela, din hija salsa kif għattilkom faċli ħafna u kanna t-tursin. It-tursin jiena maddit tip ta' salsa inħobb naqta it-trufijiet u nuża wkoll is-stocks tat-tursin. Huwa dawk jagħtu toma nieħdu ftit. Il-weraq u naqtawhom kemm jista' jkun ir-raq. Nħallu kollox mal-ġenb bħalissa. Ukoll ovvjament ħanużaw iċ-cherry tomatoes, naqtawhom ferba u fl-aħħar ħanużaw iċ-chili. Issa jiena li nagħmel iċ-chili nħobb speċjalment anke għad-dar naqbad nofs kilo, kwarta kilo, naqtaw, nitfaw ġo blender biż-żejt, niblendja u nħallih ġo l-fridge. Kun qed jifferment u iktar kemm idum fil-fridge, importanti li dejjem ikun motti biż-żejt, iktar kemm idum fil-fridge, iktar isir jaħraq. U dak huwa il-felfel li ħanuża hemmhekk. Iżda issa nitfaw kollox fi stadju ieħor. Mela kif qed taraw il-blue swimmer crab kif joħroġ mit-tisira tiegħu literalment isir aħmar jew lawn roża. Issa ħanurikom kif tieħdu kemm jista' jkun laħam mill-granċ. L-importanti li jkollkom jew skewer jew xi tip ta' toothpick b'saħħitha. Ovvjament hemm ħafna għodda li tistgħu tużaw, ma qed nippruvaw nagħmlu din ir-riċetta bl-għodda u bl-ingredjenti li ssibu id-dar. Mela, tabdu l-granċ, taqilbuħ, u mill-ewwel teħħilu in-naħa ta' fuq issa. Meta tkun qed tagħmlu hekk għandkom bżonn dejjem tliet skutelli tal-granċ, l-extras u għall-laħam. Sowa, minn hawnhekk literalment m'hawn xejn, mela dak nistgħu nneħħu. Dan huwa il-pulmun tal-blue swimmer crab. Sowa, il-pulmun mhux tajjeb għall-ikel. It-terminu kulinarju hija dead man's fingers. Huwa. Mela, naqbad il-witch u neħħuh. Sowa, issa. Dan l-istat jiena naqbad l-idejn jew il-claws tal-granċ u minn hawn jiena naqsam il-granċ. Naqbad l-skewer tiegħi u hawnhekk nibda noħroġ il-laħam tiegħu. Kif qed taraw huwa laħam abjad, huwa laħam delikat ħafna, pjuttost ħelu u huwa nista' ngħid li huwa xi ħaġa ferm delikata fl-ibra ta' Malta. Fejn ikollkom naqra ta' cartridge kemm tneħħuha bidejkom u hekk imbagħad mill-ewwel jibda joħroġ il-laħam. Intkom l-iktar parti li ħajkun hemm il-laħam hija l-parti tad-dar tal-granċ. F'daw ma jkun hemm xejn. Tista' tarmihom. Taqbad l-idej, taqsamhom, taqbad imqas, daħħal l-imqas, il-qoxra mhijiex jibsa u tista' tagħmilha kol inkam il-mqas taxxar u hekk int ħatoħroġ iktar laħam. Importanti biss li wara li tlestu kemm idduru il-laħam biex taraw ma jkunx waqgħet qoxra. Huwa importanti tieħdu tippruvaw tieħdu kemm jista' jkun laħam mill-granċ ħalijek ma jkun hemm ħela ta' xejn. Issa ħanitfgħu l-aġin. Dal-granċ il-blue swimmer crab tfaċċa fil-libħra tagħna fis-sebgħinijiet. Iżda fl-aħħar ħames snin beda jitfaċċa mhux ħażin, speċjalment fin-naħa ta' Birżebbuġa.
Din hija speċjalità fl-Iżrael, fl-Eġittu, fit-Turkija u anke fis-Qallija. U naħseb naqra riċetti bħal dawn jista' jkun anke speċjalità f'Malta. Hawnhekk għandna l-aġin tagħna u hawnhekk għandna ż-żejt bil-tom. Mela mill-ewwel ħanitfa' it-tadam sowa u ħanħallih fuq nar baxx. Nitfa l-aġin miegħu sowa wkoll nitfa naqra mill-ilma nkunu sajjarna l-aġin fih. Issa. Aħna rridu li l-aġin jibqa' jsir hawn ġew, jiġifieri daħ sajjarnih ftit inqas minn għal dente u l-aġin ħajjibda jsir bit-tomiet u l-affarijiet l-oħrajn importanti ma sajrux l-aġin mal-ewwel tisira. Iżda nħalluh naqra ħaj ħallihu jsir mat-tomiet l-oħrajn. Jekk hemm bżonn nitfgħu iktar ilma u dejjem użaw l-ilma li tkunu għallejtu l-aġin fih. Għax dak ikollu starch. Naqra melħ. Importanti toqgħdu attenti bil-melħ meta tkunu qed issajru bix-shellfish jew bil-ħut għax ikun mielaħ. Tal-istat nitfgħu il-felfel dejjem titfa kemm tħobbu jaħraq jew le. Jien ħobbu jaħraq. Meta l-aġin ikun sar, titfuh minn fuq in-nar u għandkom il-konsistenza li tridu, naqbdu ir-rizzi, importanti li r-rizzi nitfgħuhom meta n-nar ikun mitfi u mhux waqt in-nar mixawl għax inkella jitlef it-toma tiegħu. Nitfgħu il-laħam tal-granċ u nispiċċaw bit-tursin. Dal-istat kull ma tagħmlu huwa li tħawdu l-aġin flimkien. Kif taraw, il-pasta ikrema ruħu bl-ingredjenti li użajna. Ir-rizzi, il-granċ u l-bażi li għamilna fil-bidu. U issa kull ma rridu nagħmlu li nservuh. Issa nagħmlu t-tieni rixetta b'dal granċ. Din ir-rixetta hija rixetta pjuttost faċli. Tajba meta jkollkom naqra ħbieb id-dar, on a weekend, relaxed, forsi fiex kun imbit New World. U hija xi ħaġa li ma tirrikjedix ħafna xogħol u pa riċetta ta' qabel l-ingredjenti tistgħu sibuhom f'kull kċina tad-dar. Mela, jiena spjegajtilkom fir-riċetta l-oħra li il-blue swimmer crab tistgħu jew talluh jew inkella issajruh bil-fawar. Issa ħan urikom metodu ieħor fejn inti issajjar il-granċ fuq it-taġen. Dit tip ta' riċetta li rridu nagħmlu kemm naqbdu il-granċ u naqsmuh min-nofs. Nfaw nżommu il-laħam kemm jista' jkun sħiħ. Mela naqra żejt fit-taġen. Nibdew nitfgħu l-ingredjenti bil-mod. Għandna naqra tom u ħanitfgħu wkoll il-ginger. L-ingredjenti li ħan użaw huma pjuttost eżotiċi, iżda faċilment issibhom f'kull supermarket. Nitfgħu il-granċ. Min-naħa tal-laħam fuq it-taġen. Importanti li t-taġen ma jkunx daqshekk jaħraq. Naqa' melħ. U ħalluh isir bil-mod. Kif il-granċ immissi sħana, dejjem kif għattilkom qabel jibda jeqleb il-kulur u jsir pjuttost aħmar.
tal-istadju faw naqra butir. U ħan nitfgħu wkoll naqra fis-stock. Dan ħajjin biex nikrejaw naqra fwawar. Waqt li dak qed isir, ħa norikom kif nagħmlu dan il-sos biex jikkomplementa il-granċ. Mela hawnhekk kull m'għandi għandi majonez, ħa nitfgħu naqra spicy chili sauce, tobasco, xi ħaġa li tagħti naqra ta' kick taħraq. Hawnhekk għandna naqra Worcester sauce ukoll. Kem nitfgħu naqra lime. U dak huwa is-sos tagħna lest. Huwa sos pjuttost faċli, tagħmlu malajr u verament tajjeb. Mela, lura l-granċ, importanti kif għattilkom li żommu in-nar pjuttost medju. Jow bax, iżammux full, għaxin kella il-laħam minħara. Jirrek jedi naqra l-ħin tija. Teqilbu l-granċ, li jisir minnaħa ta' sfer ukoll. U għek dan il-mod ta' tisir il-granċ u l-laħam jieħu ċertu kulur sabiħ. Issa ħanaqbdu l-kosbor, li huwa koriander. Għanaqtaw. Nitfgħu l-kosbor fuq il-granċ. Mela ħanaqbad naqra mill-juices li ħarġu mill-granċ u ħanitfgħu mas-sos. Dal-affarijiet dejjem jelevaw it-tomit taz-zlatzi tagħkom. Naqbad naqra kosbor. U nitfgħu mas-sos. Dak huwa is-sos tagħna. Nersqu fuq il-platt. Naqbdu naqra sos. Nitfgħu hemm. Naqbdu il-granċ u nitfgħu pulit fuq il-platt. Wieħed wieħed jista' jkun naqra jaħaq għodu attenti wkoll mix-xok tiegħu biex ikun qiemes mhux ħażin. Taqbdu naqra mill-ingredjenti li qed tfadal fuq it-taġen. Itfaq fuqu u servuha biċ-ċallumija ta' Malta. Nirringrazzjakom tal-li segwejtu dawn il-ġiex riċetti. Nispera li tippruvawhom u tibdew tużaw dan it-tip ta' granċ li huwa tajjeb ferm. Dawn ir-riċetti huma miġjuba lilkom il-proġett Interreg Italia Malta Harmony, parti mill-Fondi Ewropej għall-Iżviluppi Reġjonali.